Attività msejħa Festa ta' Diversità u Inklużjoni nhar il-ġimgħa li ġej filgħaxija fi Pjazza Kappillan Muscat il-Ħamrun se servi ta' vetrina tal-kultura Maltija amalgamata ma' dik minn diversi pajjiżi oħrajn f'konferenza fl-okkażjoni tal-45 anniversarju mit-twaqqif tagħha l-Għaqda Mużikali Immakulata Kunċizzjoni tal-Ħamrun ħabbret li qed organizza tali attività biex tiċċelebra d-diversità u l-inklużjoni bħala żewġ pilastri ta' dak li jixpruna bħala banda. Min barra is-sem tal-komunitajiet din l-attività li se tkun finanzjata mill-Ministeru għall-Inklużjoni u s-settur tal-volontarjat se tinkludi talent lokali u barrani flimkien ma' qatt ta' bankarelli blikel minn kulturi differenti, kostumi tradizzjonali, xogħol ta' artiġanat u mużika live. L-Assistent Segretarju tal-Għaqda Mużikali Immakulata Konċizzjoni, Ray Filxerri, tenna ma' News li l-banda setet iċċelebrat dan l-anniversarju b'marġ kbir u prijus imma ridet tmur pass ieħor lil minn hekk. Niċċelebraw il-45 sena mit-twaqqif tagħna u għaldaqstant xtaqna niċċelebraw da flimkien ma' kulħadd. Għalhekk hija banda ta' kulħadd, festa ta' inklużjoni, ta' integrazzjoni, ta' kulturi, ħajkonna diversi stands ta' ikel, ta' sfin, ta' diversi attivitajiet mis-sitta l-qudiem fi Pjazza Kappillan Muscat.